Svolta ġdida fil-kontroversja marbuta mal-Paula Hub kif dan iċ-ċentru tas-saħħa għadu sa issa magħluq bil-kuntratturi li bnew dan il-proġett jispiċċaw jiftħu proċess ta' arbitraġġ kontra l-Gvern. Sorsi li ġew kwotati mit-Times of Malta indikaw li l-Gvern mhux talli se jiġbor multa ta' 2 miljun euro talli se jispiċċa joħroġ aktar miljuni minn flus il-poplu. Fil-fatt dejjem skont l-arbitraġġ il-Gvern se jkollu joħroġ 1.2 miljun euro mit-taxxi tagħna lill-kumpanija Ergon Technoline u mhux se jirnexxielu jirkupra iż-2 miljuni f'multi. Dan il-proġett tal-Paula Hub suppost ilu xhur sħaħ li fetaħ il-bibien tiegħu iżda sa issa l-binja għadha vojta u l-proġett huwa kompletament wieqaf. Mat-Times il-Ministeru tas-Saħħa ma kummentax għaliex jaf hemm ċans li din id-deċiżjoni tal-arbitraġġ tiġi appellata. U x'inhu l-każ jibqa' l-fatt li dan iċ-ċentru li semma l-ċensu Mowran għadu ma fetaħx. Dan b'detriment tar-residenti kollha ta' naħat isfel ta' Malta illi baqgħu jittamaw li tinżamm din il-wegħda. Din il-ġimgħa stess ix-Shadow Ministers tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u Ian Vassallo iddeskrivew din is-saga kollha bħala ċertifikat ta' falliment għall-Gvern ta' Roberta Bela.